48 sena ilu pajjiżna kiseb l-indipendenza. Kisba li fetħet futur għal Malta b'mod partikolari biex pajjiżna seta' jissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Fi kliem ieħor l-indipendenza kienet iċ-ċavetta li waslet biex Malta issib posta fl-Ewropa. Kliem il-President Emeritu, ex-Prim Ministru u ex-Kap tal-Partit Nazzjonalista Edi Fenekadami li ħadem bisħieħ biex Malta tasal fejn hi llum b'mod partikolari biex tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Fl-okkażjoni tal-festi tal-indipendenza ta' din is-sena, ma' dan l-istazzjon Edi Fenekadami jitkellem dwar il-mixja mill-indipendenza sal-Unjoni Ewropea. Edi Fenekadami jispjega għaliex pajjiżna rid jkun pajjiż indipendenti. Kien wasal iż-żmien, kienu maturaw iż-żminijiet biex Malta ma tibqax iktar kolonja tieħu rajja f'idea u rejna li konna kapaċi aħna l-Maltin li waħedna immexxu l-pajjiżna. Il-kisba tal-indipendenza kienet ċavetta li biha nfetaħ futur għal pajjiżna. Aħna li kellna fiduċja kbira f'pajjiżna, l-indipendenza konna nħarsu leha bħala iċ-ċavetta li biha nifsħu l-futur ta' pajjiżna. Il-futur mhux biss politiku, imma fuq kollox il-futur ekonomiku. Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien jemmen li biżħubija fl-Unjoni Ewropea l-ekonomija ta' pajjiżna tavvanza. Dejjem minna li Malta hija parti mill-Ewropa mhux biss ġeografikament propju tarf tal-Ewropa, imma anki kulturalment. U ridna li nsiru parti minn din l-Ewropa għax minna li dak se jfisser li l-ekonomija tagħna sejra tmur il-qudiem. Il-festi tal-indipendenza illum jixdu li din kienet deċiżjoni għaqlija għal pajjiżna. Billum inħarsu lura u b'sodisfazzjon ngħidu li d-deċiżjoni li ħadna li nidħlu fl-Ewropa, l-ewwel nett li niksbu l-indipendenza mbagħad nidħlu fl-Unjoni Ewropea kien l-aħjar għal pajjiżna. Edi Fenekadami temm jgħid li dan kollu hu ta' sodisfazzjon kbir, mhux biss għal pajjiżna iżda anke għalih personali li ħadem sabiex Malta tikseb il-pożizzjoni tagħha.